Barack Obama jena naraħ il-legat tiegħu illi tala fuq mewġa kbira ta' expectations. Niftakru kważi tista' tgħid u din hija xi ħaġa li mhix tajba fid-dinja ta' vera, fil-ħajja ta' vera jkollok expectations għolja ħafna. L-expectations kważi kienu euphoric. Yes we can, kulħadd ħasib li dan kważi ħajkollu magic wand u ħajkun jista' jindirizza ħafna mill-kwistjonijiet inkluża din tat-tieni amendment tal-Constitution ta' right to bear arms illi fil-fatt ma mhuwiex il-każ. Fl-aħħar mill-aħħar illi taqbis minn retorika politika għad-dinja ta' vera li tigverna hemm qabża kbira. U għalhekk huwa fl-interess ta' ħadd illi jolli l-expectations ħafna, sentendi biex tirbaħ elezzjoni jaqbillek li tagħmelek, trid tipperswedja l-poplu kemm jista' jkun almenu l-maġġoranza ma mbagħad meta tiġi biex tigverna jekk diffiċli ħafna. U naħseb li rajnija speċjalment lejn l-aħħar tal-ewwel term, imma m'għandi l-ebda dubju, fi second term ta' Barack Obama l-aħħar 4 snin, kważi ħafna minn pundits, ħafna minna l-analisti bdew ngħidu bdejna nsemmu li huwa lame duck president. Jiġifieri mhux biss fl-aħħar 6 xhur jew l-aħħar sena, imma kważi t-tieni term donnu telef l-interess.